ftit aktar minn xar ieħor niċċelebraw il-miliet u l-istudenti tal-iskola primarja ta' San Pawl il-Baħar fil-Kulleġġ ta' Marija Reġina diġà bdew jippreparaw għal din il-festa speċjali għaliex dis-sena se jkunu propju huma li jħejju l-kartolina tal-miliet li permezz tagħha l-Prim Ministru Lorenz Gonzi u s-sinjura tiegħu se jibgħatu l-awgurju tagħhom lill-miliet ta' Maltin u barranin. Biex isegwi dawn it-tħejjiet fuq il-kartolina uffiċjali tal-uffiċċju tiegħu, il-Prim Ministru żar din l-iskola fejn sab kważi 800 student u studenta jilqgħuh banijiet tradizzjonali tal-miliet f'atmosfera ta' ferħuha dad-denja ta' ċelebrazzjoni ta' twelid tal-bambin Ġesu. Uħut minn dawn l-istudenti żvelaw it-tema tal-kartolina li x-xahar iddieħel se jippreżentaw uffiċjalment lill-Prim Ministru f'Kastilja. Qegħdin nagħmlu preseppju. Mhux preseppju tradizzjonali, preseppju modern. U bil-bnadar differenti minn pajjiżi differenti, kollha differenti. Aħna qed nagħmlu preseppju modern bil-fuq. Għax qed nagħmlu pajjiżi kollha differenti bnadar. Nwaħnu għom bicċa. Preseppju modern, mux il-grotta mux sa' tkun il-kolori, ta' d-darba sa' tkun pil-foil. Grazzi tal-li dis-sena għazililna l-iskola ta'na biex iżura. Oħrajn qasmu magħna l-messaġġi tagħhom dwar din il-festa tant għażiża għat-tfal u għall-kbar. Għalina milet ifisser tifħir kbir għax jisu ħan nibdew sena ġdida. Being with friends and family. Christmas means to be with family and go out together. Għalija l-aħjar festa u l-miliet. Fil-waqt li uħut mill-istudenti jelbitom il-kurzita u staqsew li l-Prim Ministru kif kien qatt tal-miliet fit-tfulitu, oħrajn dawru li l-Prim Ministru u s-sinjura Kate Gunzi ma l-iskola, fejn urewħu koll serra biex tili li qed jindukraw huma stess. Biex ifakkarhom fl-importanza tal-qari u l-opportunitajiet li jġib miegħu l-istudju, il-Prim Ministru ippreżenta ammont ta' kotba lil din l-iskola li tiġbor fiha studenti minn 24 pajjiż differenti. U f'din l-iskola l-miliet tassew ifisserha da bejn il-ġnus kif jiġdu numru ta' studenti minn diversi pajjiżi li waqt dan l-avveniment tkellmu dwar iċ-ċelebrazzjonijiet differenti tal-miliet f'art twelidhom.